Il-maratona bir-roti fil-liċew tas-Subien fil-Ħamrun saret għall-ewwel darba fl-1994. Minn dakinhar lawn din il-maratona baqa' tkun organizzata bilan li jitrawhem sens ta' solidarjetà fost l-istudenti tal-liċew biex jaħsbu f'dawk anqas ix-xurtjati minnhom u jgħinuhom. Mill-edizzjoni ta' din is-sena li nfetħet nhar il-ġimgħa ser jibbenefikaw id-Dar tal-Providenza u l-Malta Hospice Movement. Din maratona hija xil waħda. Namluwa minn 1994 u kienet waqfa ta' xi żmien. Hawnhekk għandna ħafna tfal u nies qed jipparteċipaw jikkontribwixxu għall-għan nobli ta' dan ix-xogħol kollu. U l-antana huwa li niġbru funds biżżejjed to sponsor projects għal għaqdiet bħal Dar tal-Providenza u l-Hospice Movement. Fost dawk li żaru l-maratona ta' din is-sena kien hemm il-mexxej laburista Joseph Muscat. Joseph Muscat tkellem ma' ħut mill-istudenti u għalliema preżenti. Il-mexxej laburista faħħar din l-inizjattiva li llum saret appuntament annwali. Il-maratona ta' 50 siegħa mistennija tiġi fit-tmiema għada il-ħadd.